Madwar 350 vettura ġew spezzjonati waqt kontrolli li saru fil-lejl ta' bejn 2 u 3 f'diversi lokalitajiet madwar Malta mill-membri mis-sezzjoni ta' traffiku fl-imkien mal-pulizija mis-sezzjoni tal-Klib. Fost l-inħawi li fihom saru dawn il-kontrolli kien hemm ħaż-Żabbar, iż-Żejtun, il-Marsa, San Pawl il-Baħar, Buġibba, San Ġiljan u Taslima. Waqt din l-operazzjoni ġew imħarka u mwaqqafa diversi persuni minħabba ksurt regolamenti ta' traffiku li jinkludu sewqan mingħajr liċenzja valida jew polza tal-assigurazzjoni, sewqan mingħajr ċinturin u liċenzja tal-vettura mhix valida. Intant matul il-lejl tal-miliet saru diversi ispezzjonijiet fi-stabilimenti ta' divertiment madwar Malta, fosthom fil-Gżira u f'Paċeville, mill-iskwadra ta' kontradroga. Waqt dawn l-ispezzjonijiet ġew arrestati 6 irġiel, 3 Maltin u 3 ta' nazzjonalità Libjana, li l-età tagħhom tvarja bejn 17 u 38 sena. Fil-possess ta' żewġ Maltin u 3 barranin instabet sustanza suspettata pjanta tal-kannabis, fil-waqt li fil-possess tal-Malt ieħor, residenti l-isla, instabu madwar 100 pillola suspettata ecstasy. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa li ordnat li ssir inkjesta u ħatret diversi esperti biex jassistuha. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin fil-waqt li l-Malti mistenni jitressa l-qorti għadha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.